Waqt intervista fuq l-Istazzjon Nazzjonalista, l-Kap Nazzjonalista Alex Borg iddikjara li l-poplu għadu qiegħed igawdi mill-viżjoni ekonomika ta' Gonzi PN. Partit Nazzjonalista fil-Gvern tant kemm kien forward-looking illi l-viżjoni ekonomika li kellu Gvern Nazzjonalista għadna ngawdu minna sal-ġurnata tal-lum. B'mod konverjenti l-Kap Nazzjonalista naqas milli jsemmi l-politika ta' austerità li kien daħħal il-Gvern ta' Gonzi PN fejn dan fost l-oħrajn kien telab lil familji jagħmlu sagrifiċi filwaqt li kienu olla l-kontijiet tad-dawli. Fl-istess intervista l-Kap Nazzjonalista qal li se jkun qed jippubblika l-kontijiet tiegħu. Iżda reġa' naqas milli jsemmi minnu l-awdituri. Dan fl-isfond tal-fatt li l-President tal-Kunsill Amministrattiv Graham Bencini ma kienx jaf minnu l-awditur tal-Partit Nazzjonalista u bekk dan jikkonferma ksur tal-istatut tal-Partit Nazzjonalista stess. Dan għaliex Bencini fil-kapaċità tiegħu bħala President tal-Kunsill Amministrattiv nkarigat jaħdar lill-awdituri. Imbagħad fl-iżfond ta' żewġ crowdfundings illi nieda Borg, il-Partit Nazzjonalista qed jerġa' jiġbor il-flus mingħand in-nies. Biex Borg qajjem l-interess għal dan il-ġbir, saħansitra li għamel użu mill-istess frażi li kien juża l-Partit Laburista, partikolarment meta kien qed jinbena ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn kien qed jintalab il-kontribut tal-pubbliku. Aħna maħniex nitolbu il-ħafna mill-ftit, imma il-ftit mill-ħafna.